Malta l istati kollabora ma' Franza biex fil-laqas COP21 li sessir f-deċembru f-Pariġi jintlaħ u soluzjonijiet possibli dwar il-fenomenu ta' t-tibdil fil-klima. Il-Prim-Ministru Joseph Muscat għaldan il-President Franċis François Hollande fil-laqa bilaterali l-ħamis fil-ħodu f Joseph Muscat sosna li fdin il-laqa il-pajiz għandhom jipruvaw jihl-oppozizjoni komuni aktar ambizjuza. Tenna li dak li qablu fuq sissa u għal minimu li jista jisir. Muskat referaw koll għal ta' ċogim ta' ftiġi ma' toħra u deskrivija bħala opportunità li l-pajizi tal-Commonwealth jilħu ftejn bejn jitom. Ma' dan koll il-President Franċis François Hollande li deskriva ċogim bħala okkazjoni importanti biex jidġeddu l-ħbiberiji bejn il-pajizi. F'dar il-Mediterran il-Prim Ministru kellu wkoll mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker. Intant faktar la bilaterali fl isfont tal-Valletta Summit, il-Prem-ministru Malti il taqama dak tos somalija Omar Abdi Ali Sharmik. Is-Somali għal l ta' oriġini ta' numru sostanzjali ta' nisli li l-ażil, u għal daqstant il-Prem-ministru Muscat saħaq dwar l-ħtieġa pajizi żewġ pajjiżi jifmu lil xulxin fuq xajnuna tista' tingħata. Żied jgħid li pajjiżna se jkompli jimbotta għal aktar stabilità fis-Somalja anke fid-dawli huwa pajjiż mimli militanti jaw il-Prem-ministru ta' S-Somalia għallin jinsab konxu l-nis għet jitilqum il-pajis minnħabba l-konflitt lijem. Għalek li l-sirħidma biex jikun offruti opportunitajiet li minnum igawdu n-nis tal-pajis. Fisser kif l-istabilita' politika u ekonomika t biex n-nis li t-telqu l-pajis jirġaw l-ura.